Rapport maħruġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li tul ix-xahar ta' Marzu l-ammont ta' turisti li żaru l-Gżejjer Maltin kien ta' ftit aktar minn 75,000, tnaqqis ta' 57% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena preċedenti. Ovvjament tnaqqis li huwa dovut għad-daqqa li ħalliet il-kriżi tal-COVID-19, speċjalment mindu ingħalaq l-ajruport f'nofs Marzu. Konsegwenza ta' dan in-nuqqas drastiku fit-turisti ġie reġistrat ukoll tnaqqis fin-nefqa. Il-flus għal ħallew it-turisti fl-ekonomija Maltija kienu jammontaw għal 46.6 miljun euro, tnaqqis ta' madwar 63%. Din il-kriżi pandemika tul ix-xahar ta' Marzu, ix-xahar fejn il-coronavirus feċ fil-Gżejjer Maltin, kellha impatt ukoll fuq it-total tal-jieli li t-turisti qattaw f'pajjiżna fl-ewwel 3 xhur tas-sena illi naqsu b'20% meta kkumparat mal-istess kwart tal-2019. In-nefqa totali ta' turisti f'pajjiżna bejn Jannar u Marzu kienet f'medja ta' 600 euro kull turist, 5% inqas mill-istess perjodu tas-sena preċedenti. Is-sitwazzjoni fis-settur turistiku f'pajjiżna bdiet tiddeterjora kawża tal-coronavirus mit-28 ta' frar fejn persuni li ġew mill-Italja, iċ-Ċina, Hong Kong, Singapore, Iran, Ġappun u l-Korea t'isfel kienu qed jitpoġġew fi kwarantina għal ġimagħtejn. Filwaqt li fit-8 ta' Marzu ġew sospiżi titjiriet minn u lejn Milan u sussekwentament fl-10 ta' Marzu ġew sospiżi titjiriet kollha minn u lejn l-Italja. F'dak il-jum daħal ukoll l-aħħar cruise liner tal-passiġġieri f'pajjiżna. L-għada ġew sospiżi titjiriet minnu lejn l-Iżvizzera, il-Ġermanja, Franza u Spanja. Filwaqt li dawk il-passiġġieri li ġew f'Malta minn dawn id-destinazzjonijiet ġew ordnati jagħmlu kwarantina ta' ġimagħtejn. Fit-18 ta' Marzu opera l-aħħar darba s-servizz tal-Virtu Ferries filwaqt li fil-21 ta' Marzu ingħalaq l-Ajruport Malti.